ġewwa Rookies. Int l-istrument tiegħek u Sixth Symphony. Jamming session ma' Sixth Symphony. Love hip hop, be there. Fl-20 ta' Marzu waslu t-team B insomma. Ta' mhux affarijiet li ma tiġux ħalina fil-ħin biex tkunu taf. Li konsisti minn nisa tagħna ġifieri li sawveranka. Għandna l-miskeli. Jeret minn xafit naf li wasletna di ħalli għall-aħħar, best for last. Kont tajjien, imma deċidament li jkollok dak li naqstati kasek. Kellna wkoll lil the one, the only, Nadine. Nadine Kirkop, nilqawa magħna. They live in you. They live in me. Oh, mara binna. They're watching everything we see. Rebħet ħata xħaqqa, rebħet xtajba, u issa ċerti li ħat għamil ġob tajjeb. Ġifieri issa she's one of us. Għadek għastaf dak il-kelb kemmu bravo, men issa għadek Hello, Isaac. All right, Nadine. Abbi. Nadine għandha karattru immens kemmu kbir. Memx tajt, perfect. Music, character, helwa, modest. Aw, sajn. Aha, wasanna ħna ta' id-dar ta' fejn qegħdin John. Fil-waqt li kulħadd kien qiegħed jilqa' lil Nadine, Simon kien qiegħed l-istudju jaħdem fuq l-aħħar biċċiet tiegħu. Ammorru naħseb l-istudju. Għalhekk John u Dave għamlu la sorpriża. Wasletaw f'xi l-11 u nofs ta' billejl. Insomma, u fin-nofsi daħħalni għall-istudju. Xej, mbagħad tlajt fil-karozza minn hawn u għamlu li l-iskarf majnejja. Mhix l-istorja ta' Ġiżel di. Illi mqattala ilha xi. Hekk ħajli. Mbagħad neħħew li l-iskarf u nara l-Paul Powell qudiemi. How was that? I had no choice but to hear you. Il-verità. Hello, he all right. I thought about it. You treat me like I'm a princess. Għamel minn kol biex nħossni warma mill-kafe. Għat nismaħom jek jirrepjaw. Jiena ġifieri vera tbellaħt għax jiena qatt ma rajt persuna tirrepja daqshekk viċin qudiemi. Lilu jiġġemmja xi ħobb jiġġemmja qabad il-kiterra u joqgħod hekk ikant hekk li jiġi f'moħħu ikantah. Vera, atmosfera vera sabiħa. Mbagħad semmaw x-xogħol li għamlu.
Mux ma kienx schedule biex tkanta, pero Simon Himino qal istra kemm nixtieq għandi l-kantanta f'dil biċċa ħankun naf x'kordi nista' nagħmel. Qabżetna din qatlu ixħadu l-majk ħanagħmel ilek. Iva, ma l-ewwel marret kantana din mingħajr hesitation. Simon, headphones, please. Imma inti ġo moħħok tgħid li jiena ġejtaw biex il-band kif taqbad tgħid tonora. Iżda porri da tħossa komda. U ma ħallunix niffilmjaw. U qabadna niffilmjaw bil-moħbit.